Iż-żieda ta' 15% fl-istipendi daħlet fis-seħħ kif imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Gvern Laburista biex aktar żgħażagħ ikomplu bl-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja. Dan innotah il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima waqt konferenza tal-ħabarijiet mill-Partit Laburista fl-Emkastra ħal-ġdid. L-istess kumpless edukattiv li qed jara miljuni ta' euro f'investiment dirett. U nnota li din il-miżura tibni fuq il-ġid li diġà qassam il-Gvern fl-aħħar snin waqt li l-akbar żieda laqgħet raw l-istudenti f'pajjiżna. Ma' dan hemm l-għajnuna ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin konsekuttivi lill-familji tal-istudenti li jkomplu jistudjaw, il-laptops b'xejn lill-istudenti fl-iskejjel medji, l-appoġġ lill-istudenti għawċin li obbligati jinżlu Malta biex jitalmu u l-vouchers tal-internet. Tfakkar ukoll fid-deċiżjoni effettiva mill-Gvern bżieda speċjali lill-istudenti li jsegwu ċerti korsijiet fl-Emkast u l-Università biex jiġu sodisfatti l-ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol lokali. Allura naħseb li dawn huma ħemel ta' inizjattivi illi għandhom għan wieħed. Dak illi nkunu tajnuna għat-tfal tagħna, dak illi nkunu tajnuna għall-istudenti tagħna u modi rilevanti mill-liema background soċjali ġej, bil-liema għajnuna anke soċjalment wieħed isib aħna ta' bilħaq irridu nkunu ta' għajnuna l-istudenti tagħna. Indirizza din il-konferenza wkoll il-President taż-żgħażagħ Laburisti Miguel Labela li nnota li issa saret il-prassi li l-Gvern jinċentiva bil-kbir lill-istudenti, inkluż fil-budget. Qal li realtà ta' pajjiżna mhix l-istess bħal ta' pajjiżi oħrajn, bħud li lanqas biss għandhom dan il-kunċett ta' stipendji, waqt li l-istudenti barranin ikollhom jiddejnu biex jistudjaw f'livelli ogħla kompletament differenti minnha. Ir-referenza wkoll għat-tip ta' xogħol f'pajjiżna b'impjiegi ta' kwalità għal kulħadd fejn il-Gvern Malti qed jinnexxielu joffri garanzija l-istudenti bis-suċċess ekonomiku nazzjonali. Meta ngħidu s-suċċess ekonomiku li jgawdi minnu kulħadd, nemmen illi dan huwa eżempju ċar. L-istipendju mhuwiex biss bonus imma huwa investiment f'kull żagħżugħ u żagħżugħa. Is-suċċess ta' pajjiżna qed irendi f'investiment f'dawn iż-żgħażagħ biex dawn iż-żgħażagħ ma jsibu l-ebda xkiel biex huma wkoll ikunu ta' suċċess ġewwa Malta. Qabela semma wkoll investiment infrastrutturali fl-iskejjel lokali, l-iskema tas 6 xhur ġim bla ħlas liż-żgħażagħ li issa ġiet estiża wkoll u anke l-miżura għal tagħlim bla ħlas fl-AI biex ħadd ma jibqa' lura.